Għadda xahar minn meta Carmen Chantar qalet li se terġa' lura fil-kariga tagħha ta' kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi u sa issa ħadd għadu ma jafx wassal biex hi terġa' lura fil-kariga tagħha u wisq aktar min kienu l-persuni illi hi rreferit għalihom bħala l-forzi tad-dlamijiet illi ħadmu kontrija. Kif ħarġet din l-aħbar Net News kien bat sensiela ta' domandi lil Ministru responsabbli Chris Fearne kif ukoll il Carmen Chantar dwar x'investigazzjoni natfitilha sima min huma dawn il-forzi ta' dlamijiet u effettivament x'inbidel f'dawn l-aħħar 3 xhur. Iżda sissa kważi xahar wara għadna mingħajr ebda tweġiba. Mistoqsija oħra li lna nistaqsu lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearne għal diversi ġimgħat hija jekk jeskludix li wara l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu u ta' Carmen Chantar hemmx lid ta' l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat. Bil-Ministru Fearne fit-23 ta' Ġunju li għadda għalilna illi ma jixtieqx jispekula. Qed jiġi allegat u ġie allegat iktar minn darba u s'issa ħadd ma ċaħdu illi l-eks mexxej Laburista qed wettaq il-frame fuqek qed nirreferi għal Joseph Muscat. Dan teskludih kellimtu inti. Minn fejn ġejjin u xemm warajha għandi ħsibiet tiegħi, però ma nixtieqx nispekola dwarhom fil-pubbliku hawnhekk. Kemm għandi ħsibiet tiegħi. Bħalma ħeġġeġ il-pulizija jinvestigaw l-allegazzjonijiet u l-istejjer għarrieqa, inħeġġeġ il-pulizija wkoll jinvestigaw is-sors ta' dawn l-istejjer. U meta ikun hemm u żejt jitlaf li l-ilma u mbagħad inkun nista' nitkellmu anke b'mod pubbliku. Ma laqas inti teskludi l-possibilità li qed jagħmel frame fuqek. Jiena qiegħed ngħid ċaru tont illi m'iniex se nispekola imma qed ngħid ukoll li żejt jitlaf l-ilma. Wara da żmien kollu ħadd mill-Partit Laburista ma ċaħat jew eskluda l-involviment ta' Joseph Muscat bħalma ġie allegat mill-awtur Mark Camilleri, lanqas mu esklus l-involviment ta' Robert Abela li tul dan iż-żmien kollu baqa' siket fuq din il-kwistjoni. L-uniku fatt ċert u li skont Carmen Chantar u Chris Fearne f'pajjiżna hawn l-hekk imsejħa forzi ta' dlamijiet u sa issa ħadd m'għandu idea fiex waslu l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ li huwa marbut mal-iskandlu tal-isptarijiet.